It-tlieta saret seduta tal-Parlament li markat edizzjoni oħra tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Għall-edizzjoni ta' din is-sena l-Kunsill għażel li d-diskussjoni li ssir ta' kull sena fost iż-żgħażagħ parteċipanti tkun dwar jekk l-abort għandux jibqgħat kriminali f'pajjiżna. Il-laqgħa mexxija l-President tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia li esprime l-pjaċir tiegħu li għal sena oħra l-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ tal-opportunità li żgħażagħ Maltin u Għawġin biex flimkien jiddiskutu suġġetti ta' importanza nazzjonali. Huwa qal li jqis il-Parlament taż-Żgħażagħ bħala forma ta' dialogu informali u proċess ta' konsultazzjoni bejn iż-żgħażagħ u d-deputati parlamentari. Fil-Parlament biex niddiskutu xi ħaġa fl-interess ta' pajjiżna. U kull impenn pubbliku għandu ikun wieħed ta' servizz lis-soċjetà. Allura dan ifisser illi wieħed jagħti lil ħaddieħor it-tajjeb tiegħu u jkun altruista, jiġifieri li jkun umli biżżejjed dik hija l-kelma li tnuża. Fost id-deputati parlamentari li ddiskutew maż-żgħażagħ kien hemm is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg, li qalet li t-tema tal-abort ma tistax tiġi diskussa b'ċerta tip ta' mentalità. Qalet ukoll li din it-tema tmur lil hinn mill-politika partiġjana. Għalhekk it-tema li ddiskutejtu intom hawnhekk illum hi waħda li ma tistax tiġi diskussa b'mentalità ta' iswed jew abjad u wisq anqas żgur mhijiex tema ta' aħmar jew blu. Rebecca Buttigieg saħqet li t-tema tal-abort lanqas m'għandha tkun monopolju tal-politiċi. Għax ta' spiss ikun hemm min idur fuqna d-deputati, partikolarment aħna n-nisa, u jistaqsina imma int bħala deputat mara, inti bħala deputati tal-Partit Laburista, x'taħseb? M'għandix dubju li l-istess mistoqsija saret lil sħabi tal-Oppożizzjoni. Mhux l-ewwel darba li qed kif ukoll anke saħaq il-Partit Laburista kif id-diskussjoni dwar l-abort żgur li mhix waħda li hi monopolju tagħna l-politiċi li npoġġu f'din il-Kamra. Bħal ħafna affarijiet oħra fuq kollox, mhijiex diskussjoni li tibda u tispiċċa magħna. Jiddiskuti mal-istudenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u qal il-Gvern minn dejjem ta' importanza liż-żgħażagħ għax jemmen sinċerament li ż-żgħażagħ huma l-futur tal-pajjiż. Biss il-vot 16 kien pass kbir il qudiem u dikjarazzjoni ċara ta' fiduċja fiż-żgħażagħ Maltin u Għawġin. L-importanza ta' dawn it-tip ta' inizjattivi hija li propju nagħtu dejjem aktar pjattaformi u opportunitajiet liż-żgħażagħ sabiex jersqu l-qoddim u ma jiddejqux isemmaw leħinhom. Ma jiddejqux jieħdu sem fis-soċjetà.